Il-każ seħħ fid-9 ta' Awwissu tal-2008. Il-vittma, Peri Ingumar Turnstra, kien qed jiskonta sentenza ta' 15-il sena ħabs minħabba traffikar ta' droga ecstasy. Huwa kien spiċċa biksur fid-driegħu u fil-kustilji. Dakinhar li seħħ l-inċident huwa kien ingħata l-permess biex joħroġ mill-ħabs u jmur iżur lill-qraba li kienu jinsabu f'lukanda l-Awra. Il-gwardjani De Bono u Meli kienu nkarigati li jmorru skorta miegħu. Fi triqithom lura mal-ilvan tal-ħabs wasal ħdejn l-ewwel bieb tal-ħabs, il-priġunier fetaħ il-biba minn barra billi ħareġ idejh immanettjati minn ħġieġa mniżla u prova jaħrab. De Bono u Meli telqu jiġru warajh u laħquh. Il-qorti semat li l-priġunier jgħid li ż-żewġ gwardjani tawh xeba u li meta daħal il-ħabs ħebew għalih ukoll iż-żewġ imputati l-oħrajn. L-imputati min-naħa tagħhom qalu li dan kien aggressiv magħhom minn xejn arrestawh. Qalu li kien għalhekk li weġġa l-aksa u sofra aktar ġrieħi waqt li kienu qegħdin jippruvaw jikkontrollawh. Il-qorti qalet li l-verżjoni tal-imputati li l-vittma rreżista l-arrest u baqa' aggressiv hija aktar kredibbli, iżda kif muri mill-filmat ta' kamera ta' sorveljanza interna, l-istess uffiċjali marru lil hinn mill-forza leġittima li kellhom il-ħtieġa jużaw biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Il-qorti liberat l-Olandiż mill-akkuża li hu stess sawwat lill-uffiċjali tal-ħabs.